Il-Gvern daħal fit-tielet ftehim mal-isptar privat St. James bilan li jiġu attakkati l-listi ta' stennija f'dawk li huma operazzjonijiet maġġuri, partikolarment ta' tibdil fl-irkoppa. Interventi li se jibdew isiru fil-jiem li ġejjin f'Mater Dei u fl-Isptar St. James. Il-Ministru għas-Saħħa Chris Fearn spjega kif sal-aħħar tal-2016 il-Gvern qed jimmira biex isiru 800 operazzjoni fuq pazjenti li huma fuq din il-lista tal-istennija. Minn dawn it-800 operazzjoni diġà twettqu l fuq minn 400 operazzjoni ta' każijiet differenti. L-operazzjoni li tinvolvi t-tibdil tal-irkoppa hija l-iktar waħda komuni fost il-Maltin fejn jitlu interventi ortopediċi, għalhekk kien importanti li dawn jiġu indirizzati. L-operation hija suċċess kbir. Il-suċċess medja tagħha huwa bejn 15-20 sena li tibqa' mingħajr problemi. Dan il-ftehim isegwi ftehim preċedenti li l-Gvern għamel mal-istess sptar biex każijiet ta' ftuq u ENT, ear, nose and throat, ukoll ikunu indirizzati. Fid-dawl tal-ftehim fuq l-interventi ortopediċi, il-pazjent se jibbenefika wkoll minn fiżjoterapija fid-dar tiegħu li se jieħu ħsieb il-Gvern. L-Isptar Mater Dei waħdu mhux biżżejjed biex kull pazjent li jkollu bżonn dan it-tip ta' intervent ikun moqdi, għalhekk bi ftehim kontinwu mal-privat se tkompli tonqos il-waiting list. L-ikbar problema fil-qasam tas-saħħa fejn ġieli pazjent kien ikollu jistenna sa 8 snin biex issirlu l-operazzjoni. Permezz ta' dan il-ftehim ma' Isptar privat kif ukoll ma' inizjattivi oħra li ħadna ġewwa Mater Dei u ġew ċentri oħra, irnexxielna mill-1700 ruħ li kien hemm jistennew niżilniha għal 770 u żmien ta' stennija naqas minn 7-8 snin għal madwar sena u nofs. Da jfisser li pazjent mingħajr ma qiegħed joħroġ solt wieħed qiegħed jingħata servizz iżjed fil-pront, servizz li fuq kollox ħaqqu u għandu d-dritt li jieħdu. Dan huwa ftehim li jsegwi inizjattivi oħra bħal huma żieda fis-swali tal-operazzjonijiet u dik li jsiru l-operazzjonijiet nhar ta' ħadd. Il-Gvern u l-privat m'għandhomx għal xiex jikkompetu ma' xulxin fejn tidħol is-saħħa tal-pazjent Malti u Awċi, iżda jimmiraw biex l-esperjenza tagħhom fl-isptarijiet tkun waħda iktar tranquilla.